Is-sena li dalwaqt se tintemm kienet waħda twila u diffiċli u f'dawn il-jiem irridu nkoll insellmu l-memorja ta' min tlifna minħabba il-pandemija. Klim il-President ta' Malta George Vella f'messaġġ irrekordjat li xandar lil komunitajiet Maltin barra mill-pajjiż. Il-President Vella qal li t-teknoloġija għenet ħafna f'dawn iż-żminijiet diffiċli biex qarbet lin-nies u esprima it-tama li nibqgħu insibu ħin għal xulxin, speċjalment dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Huwa ħeġġeġ lill-komunitajiet Maltin sabiex iżommu drawwiet ta' art twelidhom b'mod partikolari lil sim Malti. Tajjeb li tipparteċipaw bis-sħiħ fit-tradizzjonijiet tal-pajjiż adottiv tagħkom. Iżda żommu wkoll ħaj il-wirt Malti tagħkom. Ibqgħu Maltin fi drawwietkom fejn tistgħu ħaddmu l-Malti u għallmuh lil uliedkom u n-nepotijiet tagħkom. Għalina intom tibqgħu dejjem parti mill-familja tagħna, speċjalment dawn il-ġranet għax inħossu n-nuqqas tagħkom magħna. Il-President li hu tabib bi professjoni ħeġġeġ lill-komunitajiet Maltin biex isegwu l-istruzzjonijiet u l-gwidi tal-awtoritajiet tas-saħħa fil-pajjiżi adottivi tagħhom. Huwa għadda wkoll messaġġ ta' tama li dan iż-żmien qatt jgħaddi u kulħadd jista' jerġa' jingħaqad ma' l-eżistijaw mingħajr biża' u xkiel.